F'Taslima ġie inawgurat ċentru ġdid matul il-jum għal persuni li jgħixu bid-dimensja, bilan li joffri aktar kura u appoġġ kemm lill-anzjani kif ukoll lill-familji tagħhom. Dan huwa l-5 ċentru tax-xorta tiegħu f'pajjiżna li qed joffri kura fil-komunità għal nies bid-dimensja u jmur jitfit mal-Istrateġija Nazzjonali dwar id-dimensja. Iċ-ċentru għadha minn trasformazzjoni sħiħa u ġmammar biex jilqa' persuni bid-dimensja f'ambjent sikur u adattat għal bżonnijiet tagħhom. Il-Kap Eżekuttiv tad-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva Steve Agius spjega kif dan huwa l-ewwel ċentru ta' dimensja li se joffri servizzi bl-użu ta' teknoloġija. Il-mod ta' kif ġie diżinjat fuq riċerka u riċerkaturi li aktar ma post ikun ibbażat fuq evidence-based aktar ikun wieħed li jista' jilqa' pazjenti bid-dimensja. Dan huwa l-ewwel ċentru li qed nużaw l-użu ta' teknoloġija. Teknoloġija qatt ma ħadd tirreplace l-uman, però ħatejn ħafna biex tawgmenta tajjeb l-esperjenza tal-persuna li jbagħti mid-dimensja f'dan iċ-ċentru. Ryan Spiteri Holt, occupational therapist, spjegat kif it-teknoloġija se tintuża biex tassisti fil-kura ta' dimensja u tejjeb is-servizzi offruti, fidma li mistennija tkompli tiżviluppa fil-futur biex ittejjeb aktar il-kwalità tal-kura mogħtija. This is the main highlight of the room where you have various activities. You have the jigsaw puzzle. Infatti hawnhekk if you notice, you just swipe slightly. Your eye-hand coordination. Physical mobility, and this can be done as a tabletop activity or on the floor for gross motor skills. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paula Ġus Gallia spjega kif dawn iċ-ċentri mhux biss jgħinu lil persuni li qed jgħixu bid-dimensja, iżda jagħtu nifs lil qraba tagħhom ukoll għaliex jistgħu jkomplu bil-jum tagħhom b'serħan il-moħħ li l-eżist tagħhom jinsabu f'post sigur u qed jingħataw il-kura meħtieġa. Il-Ministru għas-Saħħa Joe Janabela qal li l-użu ta' dan il-post jkun qed iservi lill-aktar persuni vulnerabbli fis-soċjetà u sostna li jekk kif il-popolazzjoni qed tavvanza fl-età hemm bżonn aktar servizzi komunitarji li jgħinu kemm lil persuni bid-dimensja kif ukoll lill-familji tagħhom.